Il-Partit Nazzjonalista mhux se jieqaf jagħti l-proposti biex jgħin il-poplu Malti u Awċi jiġġieled il-pis tal-għoli tal-ħajja u għalhekk li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fjum il-ħaddim ħabar miżura li minna se jgawdu eluf ta' ħaddiema u familji. Dan intqal waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret fid-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista u li kienet indirizzata mix-Shadow Ministers Graham Bencini u Ivan Castillo fejn spjegaw kif Partit Nazzjonalista fil-Gvern ineħħi t-taxxa fuq l-ewwel 10,000 mill-overtime u l-part-time. Miżura li sserraf f'investiment ta' 30 miljun euro fil-ħaddiema. Graham Bencini sostna kif huwa inutli li nitkellmu biss fuq l-istatistika tal-ekonomija fuq il-karta jekk ma jiġux indirizzati ir-realtajiet tal-familji. Spjega kif bħalissa l-overtime ma tiġi ntaxxat b'minimu ta' 15% u x-xogħol part-time b'taxxa ta' 10% fuq l-ewwel 10,000 għall-impjegati u 12,000 euro għal ħaddiema self-employed. Dan huwa propjament li l-Partit Nazzjonalista qiegħed jagħmel b'dawn il-miżuri. Nippruvaw ngħinu il-familji realment. Ix-Shadow Minister Ivan Castillo spjega kif l-ammont ta' nies friskju ta' faqar qed ikompli dejjem jiżdied u għalhekk il-Partit Nazzjonalista qed juri r-rieda tiegħu li jgħin il-ħaddiema u jippremja l-bżulija. Dan huwa realistikament il-mod kif il-Partit Nazzjonalista qed jindirizza l-isfidi. Jiena nfakkar il-semmija hemm barra li qed iseguna bħalissa. Il-Partit Nazzjonalista qed jindirizza verament l-għoli tal-ħajja. Bix-Shadow Ministers ifissru kif din il-miżura tkompli fuq il-miżuri li l-Partit Nazzjonalista diġà preżenta fil-Parlament biex jindirizza l-problema tal-għoli tal-ħajja. Miżuri li l-Partit Laburista ma laqax għax huwa wisq maqtuħ mir-realtà. Dan fejn li tennew li xejn mhux se jaqa' qalb il-Partit Nazzjonalista li qed jagħmel dak li suppost qed jagħmel il-Gvern biex xejn il-ħaddiema Maltin u Awċin.